Il-Grupp Spice huwa magħmul minn numru ta' żgħażagħ li għandhom għal qalbhom il-volontarjat. B'mod partikolari ħidma ma' tfal f'pajjiżi foqra, fosthom l-Indja u l-Kenja, fejn il-livell ta' għajxin huwa baxx meta mqabbel ma' pajjiżi oħra żviluppati. One News tkellem ma' żewġ żgħażagħ li fis-snin li għaddew sabu l-kuraġġ u daħlu għal din l-avventura. Jiena xtaqt nesperjenza l-ewwel ħaġa il-volontarjat barra minn Malta. U it-tieni ħaġa kultura differenti minn dik li ngħix fiha hawnhekk. U dejjem kelli din ix-xewqa li mmur nagħmel volontarjat ma' tfal. Malli sibt l-opportunità u sirt naf fil-grupp ta' Spice, ħtafta l-opportunità kif qedlek dejjem xtaqt. Fil-waqt li jiddeskrivu din l-esperjenza bħala waħda mill-aktar pożittiva, dawn iż-żgħażagħ diġà qed iħejju biex fil-futur qarib jerġgħu jmorru f'pajjiż ieħor. Infatti għall-bidu kont ngħid nitkellem ma' sħabi ta' Spice li kienu diġà marru kont ngħid kemm jitkellmu fuqha bil-qalb din l-esperjenza hekk. Issa li jiena għaddejt minnha kif qed tgħid inti eżatt, ġifieri nħossni li daħlet ġo qalbi u hekk il-feeling li tagħtik ma ssibux minn affarijiet oħra u infatti ġielek li terġa' tagħmilha. Preżentament il-Grupp Spice jinsab għaddej b'ħidma biex iħajjar żgħażagħ ġodda li jmorru jagħmlu esperjenza ta' ftit ġimgħat f'dawn il-pajjiżi. Il-grupp jiltaqa' f'Ħalbalzan u jorganizza anke laqgħat ta' formazzjoni.